Fil-qorti ta' Għawdex il-ġimgħa filgħodu beda jinstema' l-appell li ppreżenta l-Avukat Ġenerali fil-konfront ta' Anthony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. L-Avukat Difensur Joe Giglio saħaq li dan l-appell qatt ma kellu jiġi ppreżentat u ma hemm l-ebda raġuni valida biex dan l-appell jiġi milquh. Huwa sqar li l-koll nafu l-liġi x'tipprovdi f'sitwazzjonijiet simili u għalhekk dan l-appell huwa fieraħ. Fil-qorti Joe Giglio sqar li meta wieħed jisma' dak li kellu xi jgħid l-Avukat Ġenerali taħseb li ma sar ebda eżerċizzju mill-ewwel qorti u taħseb li l-imħallef Neville Camilleri ma mir xogħlu sew. Fisem Anthony De Bono Joe Giglio saħaq li Joseph Kauki li ħal status ta' whistleblower ħaseb li b'din il-kawża li fetaħ ser jieħu il-flus li qal li għandu jieħu u l-kawża oriġinali ma nfetħitx minħabba imħabba li għandu lejn il-ġustizzja. Giglio tem jgħid li sabiex nuru li l-istituzzjonijiet tagħna verament qed jaħdmu rridu nwasslu l-messaġġ li dan l-appell ma jistax jiġi ġustifikat. Dan fil-waqt li għamel talba biex l-Avukat Ġenerali jiġi skont il-liġi multat tal-li preżenta appell fieraħ. Anthony De Bono kien tressaq mill-assistent kummissarju Ian Abdullah li kien immexxi taqsima tar-reati ekonomiċi fih dan il-korp tal-Pulizija u l-Ispettur Reni Stivala bi 13 il-akkuża fosthom miżappropriazzjoni, frodi u falsifikazzjoni għad-dannu tal-Gvern fis-sena 2013 u qabel. Lura f'Marzu Anthony De Bono kien ġie liberat mill-akkużi li saru numru ta' snin ilu fil-konfront tiegħu, sentenza li twaqqa l-istejjer kollha li kien imbotta l-Partit Laburista biex jipprova jkisser lil Giovanna De Bono.